Xirja f'Malta tiswa 30% aktar minn meta tixtri l-istess prodotti minn Sqallija. Fi kliem sempliċi, jekk fi Sqallija tonfoq 100 euro, f'Malta jkollok toħroġ 130 euro għall-istess xirja, spiża li fuq sena titla' għal mijiet ta' euro. Analiżi li saret mis-Sunday Times of Malta turi li meta wieħed iħares lejn prodotti li huma komuni fiż-żewġ pajjiżi jidher biċ-ċar il-qabża li hemm fil-prezz, hekk kif saħansitra f'xi każi id-differenza hija ta' aktar minn euro. Ix-xirja li saret bħala parti minn dan l-eżerċizzju kienet tikkonsisti minn bżonnijiet bażiċi li persuna ikollha bżonn ta' kuljum. U meta tqabblu l-kontijiet, ix-xirja minn Malta kienet ferm aktar ola fil-prezz. Dan hekk kif ix-xirja ta' Sqallija ammontat għal madwar 130 euro, fil-waqt li minn Malta din ammontat għal aktar minn 160 euro. Barra minn hekk dan l-eżerċizzju ikkumpara prezzijiet ta' Amara kif ukoll apparat teknoloġiku, fejn hawnhekk ukoll jidher biċ-ċar li l-prodotti ta' Sqallija huma ferm irħas minn ta' pajjiżna. Interessanti l-fatt li eżerċizzju simili sar anke minn tim ta' TVM fil-ġimgħat li għaddew, dan ukoll wera realtà simili, hawn tqabblu l-prezzijiet ta' Malta ma' supermarkets fi Sqallija, fejn instab li l-prezz medju f'Malta huwa ta' 86 euro u 63 ċenteżmu, fil-waqt li l-prezz medju fi Sqallija huwa ta' 62 euro u 34 ċenteżmu. Id-differenza fil-prezz kienet ta' madwar 20 euro.